tisħiħ tal-Kunsilli Reġjonali. Xtaqt dan it-tisħiħ ħajmur għall-iskapitu tal-poteri preżenti tal-Kunsill Lokali jew se jkun hemm bilanċ bejniethom u forsi kif se jkun eżatt definit l-irwoli tal-Kunsill Reġjonali u tal-Kunsill Lokali kemm mill-aspett amministrattiv kif ukoll mill-aspett pubbliku. Naħseb aħna sa mill-bidu ta' dik ir-riforma meta tlaqna madwar sena ilu għamilniha ċara li aħna qatt ma rridu poteri li għandhom il-Kunsilli Lokali li joħodhom xi ħadd ieħor joħodhom il-Gvern joħodhom min joħodhom. Però aħna qegħdin nagħmluha ċara illi ir-reġjuni li kienu hemmhekk biss kellhom fondi daqas budget ma kellhomx flus biex jistgħu jiffunzjonaw għal qegħdin naħsbu għal dan imma nħultuhom ir-responsabbiltajiet li tajnihom jekk wieħed jara anke fil-livret li għaddejnielkom hawnhekk fil-kien. Hemm ir-responsabbiltajiet illi se jingħataw ir-reġjuni. Jingħataw dejjem kemm il-darba jkun hemm il-konsultazzjoni pubblika. Ġifieri fil-konsultazzjoni pubblika xi ħadd joħroġ b'idea li tagħmel plus ma' dak li diġà hemm aħna nkunu nistgħu nikkonsidrawha għaliex aħna rridu li r-reġjuni jaħdmu. Importanti illi naraw ir-reġjuni tagħna jaħdmu hija ħasra illi f'dan iż-żmien kollu ir-reġjuni kienu hemmhekk qegħdin hemmhekk hemm il-President tar-Reġjun kellhom ma kellhomx responsabbiltajiet. Hemmhekk jidhir li hemm 17 il-responsabilità proposta f'idej ir-reġjuni.